Żewġ opinjonisti jiddeskrivu r-riżultat tal-votazzjoni tal-erba' dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja f'Karm Mifsud bħala storiku għaliex għall-ewwel darba Ministru kien imġiegħel jirriżenja mill-Parlament. L-eks President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli jgħid li l-Gvern ma jistax jikompli sejjer hekk. Il-Gvern ma jistax jibqa' sejjer hekk laqqas li jkollu Ministru qiegħed hemm bona grazzja tal-Ispeaker u taħseb jiena anke b'mod korrett il-Prim Ministru irid jgħid jisma' jinfejjad. Filwaqt li fi kliem l-opinjonista Alfred Mifsud il-Gvern f'aktar minn okkażjoni waħda tilef il-maġġoranza. Sinifikat huwa li l-Gvern f'aktar minn okkażjoni waħda wara li m'għandux maġġoranza biex jigverna l-pajjiż. L-eks President tal-Partit Nazzjonalista jsostni li Franco de Bono mhuwiex il-problema tal-Gvern. Franco de Bono is the tip of the iceberg. Franco de Bono mhuwiex il-marda fil-pajjiż huwa sintomu. Jiġifieri jiena naħseb li l-Gvern ma jistax ikun hemm grupp ta' nies limitat. Alfred Mifsud jemmel li fiċ-ċirkostanzi preżenti għandha ssir elezzjoni ġenerali bikrija. Però għal-fatt li toħloq instabilità fil-pajjiż li qed tagħmel ħsara l-pajjiż u naħseb li llum kulħadd jaqbel li fiċ-ċirkostanzi preżenti jkun ta' ġid għal kulħadd, id-deċiżjoni jieħu il-poplu u mhux aktar ir-rappreżentanti tiegħu. Frank Portelli jsostni li bosta noqqasijiet gravi illi kienu diskussa waqt il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni baqgħu ma ġewx spjegati la minn Karm Mifsud u lanqas mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi.